Nisab kontent li l-lum kenna l-ewwel laqgħa tal-imsieħba soċjali fejn nitkellmu fuq l-MCESD u l-MEUSAC fej flimkien żewġna l-interessi nazzjonali ma l-interessi tal-Unjoni Ewropea u aħna bħala pajjiż dawn l-interessi huma interessi tagħna wkoll li aħna rridu nħarsu lejhom. U allura nħares il-qudiem għal-aktar dialogu flimkien ma l-imsieħba soċjali kollha. Il-Gvern huwa parti importanti mill-misħab soċjali, però mbagħad għandek ugwalment importanti min jirrappreżenta lil ħaddiema u għandek ukoll dawk li jirrappreżentaw lil min iħaddem. U allura naħseb jiena l-interessi kollha għandhom jiġu flimkien bla newlin li nkomplu nkabru dal-pajjiż u li nkomplu nagħtu aktar serħan il-moħħ lill-ċittadini tagħna. Mhux biss permezz ta' tkabbir ekonomiku ma li l-ġid li jkun qed jinħoloq ikun ukoll qed jitqassam b'mod ġust. U allura nħares il-qudiem għal-aktar diskussjoni għandna temi importanti li dal-pajjiż irid ikompli jiddiskuti, mhux biss biex intejbu dak li diġà huwa tajjeb f'pajjiżna, ma wkoll biex nippreparaw il-pajjiżna għall-isfidi li jmiss. L-isfidi li jmiss anke fil-qasam ta' żviluppi industrijali qed iseħħu mhux biss pajjiżna manki madwar id-dinja u aħna wkoll tajjeb li aħna nkunu preparati bl-aħjar mod possibbli għal dik li qed tissejjaħ il-Fort Industrial Revolution. U ċertament li l-iżviluppi li diġà bdew iseħħu f'pajjiżna bżonn indirizzawhom u kif dawn se jolqtu lil ħaddiema, kif dawn se jolqtu anki lis-settur privat dawk li investu ġewwa pajjiżna. U naħseb hija diskussjoni li dun nagħmlu u li tajjeb li konna diskussjoni miftuħa, diskussjoni onesta biex finalment niddeċidu flimkien ħalli dal-pajjiż ikompli jikber.